Waqt laqgħa tal-Kumitat tas-Suq Intern, il-Membru Parlamentari Ewropew Eliksa Ġussaliba ippreżenta proposta marbuta mal-użu tal-filtri partikolari ta' diesel minn konsumaturi u negozju f'pajjiżi żgħar tal-Unjoni Ewropea inkluż f'Malta. Din il-proposta hija maħsuba li twassal biex jiġu frankati eluf ta' euro fi spejjeż li qed jaffaċċjaw is-sidin ta' karozzi li jaħdmu bid-diesel. Fl-istess laqgħa Ġussaliba qajjem ukoll tħassib marbut mal-liġi Ewropea li tagħti kumpens lill-konsumaturi f'każ ta' problemi fi vjaġġi mal-linji tal-ajru u saħaq li f'każ ta' kanċellazzjoni, tibdil f'titjiriet u tardjar eċċessiv fil-ħinijiet ta' tluq, il-konsumaturi għandhom ikollhom id-dritt tal-kumpens ħieħ u mhux jiġu mġiela jaċċettaw vouchers. Intant matul dibattitu fil-plenarja tal-Parlament Ewropew dwar il-ħtieġa għal solidarjetà Ewropea biex jiġu salvati l-ħajjiet fil-Mediterran, l-MP Eliksa Ġussaliba talab lill-Kummissjoni Ewropea u lill-Istati Membri biex jieħdu azzjoni reali dwar is-solidarjetà bejn l-Istati Membri. Ġussaliba sostna li rridu niġġieldu għal ftehim ibbażat fuq is-solidarjetà kemm lejn dawk li qed ifittxu protezzjoni u kif ukoll bejn l-Istati Membri sabiex id-dritt individwali għall-ażil ikun protett u sabiex kull stat membru jieħu sem ġust tar-responsabbiltà tiegħu. F'intervent plenarju l-Membru Parlamentari Ewropew Josien Cutajar enfasizzat li fid-dawl tal-isfidi li jaffaċċjaw ir-reġuni żvantaġġati jeħtieġ li tingħata aktar flessibilità fl-għajnuna mill-Istat. Matul dan id-dibattitu li sar b'reazzjoni għall-odazzjoni riċenti tal-qafas temporanju għal kriżijiet u l-konsultazzjoni attwali dwar ir-reviżjoni ta' regolamenti de minimis, Cutajar ħeġġet lill-Kummissjoni biex tagħti priorità lill prinċipji ta' koeżjoni meta tirrevedi regoli de minimis, inkluż fi reviżjoni li jmiss tar-regolament għall-eżenzjoni ġenerali sħiħa. Dr. Cutajar qalet li bħala membru parlamentari Ewropew li tirrappreżenta stat membru magħmul mill-Gżejjer hija rad b'mod dirett kif ir-realtajiet u l-ispeċifiċitajiet ta' ċittadini u negozji li ġejjin mill-Gżejjer ta' spiss jiġu injorati, xi drabi taħt il-pretenza tal-protezzjoni tas-suq intern. Il-liġi tal-Membru Parlamentari Ewropew Laburista Malti Cyrus Engerer dwar l-emissjonijiet u l-prezzijiet tagħhom ġiet uffiċjalment iffirmata fi Strasburgu nhar l-Erbgħa waqt ċerimonja organizzata mill-Kabinett tal-President tal-Parlament Ewropew Roberta Metsola. Engerer qal li permezz ta' din il-leġiżlazzjoni fittxew li jġibu bidliet li jsaħħu s-sistema Ewropea tal-iskempju tal-kwoti tal-emissjonijiet. Dan huwa meħtieġ biex l-Unjoni Ewropea tilħaq l-għanijiet tagħha fil-ġlieda kontra t-tibdil fil-klima sal-2030 u tnaqqas id-dipendenza tagħha fuq ir-Russja fejn tidħol l-enerġija. Intant f'dibattitu separat l-MEP Cyrus Engerer tkellem dwar l-immigrazzjoni fil-Mediterran. Dan id-dibattitu sar wara li membri tal-Partit Popolari Ewropew riedu li tintwera solidarjetà mal-Gvern Taljan fil-konfront tas-sitwazzjoni ta' emerġenza li ġiet iddikjarata iżjed kmien il-ġimgħa l-oħra. Kien il-grupp tas-Soċjalisti u Demokratiċi li mbagħad talab biex din is-solidarjetà ma tintwerix biss mal-Gvern Taljan, iżda wkoll ma' gvernijiet Mediterranji oħra bħal Malta li ilhom is-snin jesperjenzaw din l-istess sitwazzjoni.